Għalina mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: jien hu l-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem, u l-ħobż li nagħti huwa ġismi għal ħajja ta' dejjem. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma bagħtni l-missier li hu ħaj u jien ngħix missierek ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobż li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kienu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobż jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-Mulej.
il-qudem tiegħek, fil-prevedament tiegħek fil-waqt tiegħek, ittgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għal-testi, imbierek Ġesu Kristu vera Alla u vera bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, il-qalqan il-maqsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispiritu Sant il-Parakletu, imbierek għal-kbira Umalla Marija Santissima, imbierek l-Mazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, Berk l-Ogdorus ta' Sena, Berk li Santa Marija Verġnu, Berk San Giuseppe, Arrux Kastissimo ta' Berk għala Franġ għal-Sini, kolla